Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 24, versi minn 42 sa 51. Isru mela, għax ma tafuħx il-jum li fih jiġi sitkom. Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li ma sara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistaw tobsru is-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li hu l-qaddej fidil u għaqli. Minu dak li s-sit iqedu fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħin. Ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu kollu fidejh. Issa jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu, sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi. Sid dak il-qaddej jasal f'jum li hu ma jkunx jistennih, f'sija li fija jieħdu alla rrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih li ħaqhom in-nies ta' wiġġ ieħor. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Il-kelma tal-mulej, tifkir lilek Kristu. Għaliex Ġesu iqabbel lilu nnifsu ma' ħallil li jiġi bil-lejl. L-istorja li jirrakkuntanna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum turina il-bżonn li nkunu dejjem ippreparati biex malli jiġi hu il-mulej f'ħin bla waqt u jsibna alla rrieda ma nistħux minnu minħabba dak li jsibna medijin bih. Għalhekk min-naħa tagħna jeħtieġ li aħna nkunu qassa ma' ruħna biex f'kull waqt inżommuha imbeda mill-perikli u mid-dlam ta' dnub li wassala għad-distruzzjoni. Ġesu itemm it-talim tiegħu dwar kemm wieħed għandu jagħmel sara fuq ruħu, parabbola oħra dwar il-ġudizzju li titratta s-sit u l-qaddej tiegħu. Din simili għall-istorja ta' qabilha. Hemm ukoll l-element ta' sorpriża. Is-sit jirritorna f'daqqa waħda id-dar f'ħin bla waqt. Huwa jippremja lil qaddej minnhom għall-fedeltà tiegħu għax sab li kien jaqdih u jwettaq kull ma hu kien imqabbad. Is-sit jikkastiga lil qaddej ieħor li ġab ruħu ħażin. Dan il-qaddej ma kienx biss irresponsabbli, imma kien ta' spiss jiskarta x-xogħol u jberbaq flus sidu fix-xalar mal-ħbieb. Dan tal-aħħar abbuża wkoll minn sħabu l-ħaddiema fiżikament u bi vjolenza. Probabbilment biex iġelhom jagħmlu x-xogħol li kien imqabbad jagħmlu. Is-sit mhux biss jitfgħu il-barra fl-ar post possibbli, fil-ħabs ta' bla tmiem fejn hemm biss turmenti u miżerja, jiġifieri fl-infern, imma wkoll itelfu il-post tiegħu tax-xogħol. L-istess Alla li hu ġust jippremja bi privileġġi, bi promozzjonijiet u unuri kbar lil dawk li jaqduh b'fedeltà u jikkastiga lil dawk infidili lejh minħabba l-ass u l-abbużi tagħhom billi itellifhom posthom b'diżunuri u b'ħabs etern. Li kieku f'dan il-jum kellu jiġi il-mulej bħal ħallil għandek biex jitolbok kont tal-mod kif qed taqdih bħajtek. Isibek ippreparat?
Mulej, int sraqt li qalbi għalik. Għamilha qawwija u soda fil-fidi u t-tama u ġeneruża fl-imħabba, ħalli f'kull waqt ta' ħajti f'din l-art inkun noġbok. Marija Om Aziza, enni nisar fit-talb fl-imkien miegħek bħalma ent lill-ewwel dixxipli ta' ibnek jistennew il-miġja tal-Ispiritu Santu. Għallimni biex bħalek noġob lill-Alla f'kull ħin u f'kull waqt, b'kull ma naħseb, b'kull ma ngħid u b'kull ma nwettaq f'ħajti. Amen.